Il-television huwa wieħed mill-għodda l-aktar b'saħħithom li jwassal il-sinna fid-djar tan-nies u f'imkejjen pubbliċi. Dr. Tony Sant, riċerkatur tal-ispettaklu, qasam magħna xi ħsibijiet dwar l-importanza tat-television fit-tixrid tal-lingwa Maltija. Il-television f'Malta beda jidher fil-tmiem ta' snin 50. Però dak iż-żmien li konna naraw kien l-istazzjon tar-Rai, l-unika wieħed li dak illum huwa ir-Rai Uno biex niftehmu. Però wara ftit ta' snin, madwar 4 snin wara, bdew l-ewwel provi biex anke jkun hemm l-istazzjon tat-television Malti. Dak li kien jissejjaħ il-Malta Television Service. U interessanti li ismu kien bl-Ingliż raġuni li dan kien anka parti mill-kumpanija ta' Rediffusion li kienet kumpanija Ingliża. Però mill-ewwel naturalment dan kellu fih xandiriet bil-Malti. Kellek anka il-continuity announcer, xi ħaġa li llum xaret rarità sintendi, m'għadniex naraw dan il-stil ta' television imma xi ħadd li jgħid x'inhuma il-programmi li ġejjin. Ix-xandir tal-aħbarijiet mod partikolari kien immedjatament bil-Malti. Hawnhekk naħseb li dan huwa żvilupp interessanti ferm sew mill-aspett tal-użu tal-ilsin Malti kif ukoll anke mill-aspett soċjali li issa kellek xi ħadd illi mhux biss qiegħed tisimgħu imma anke qiegħed tarah waqt illi qiegħed jaqralek l-aħbarijiet. Apparti l-aħbarijiet, interessanti wkoll li issa bdejna naraw anka aktar żviluppi ta' programmi li diġà kienu jixxandru permezz tal-Rediffusion. Jibdew anka jidru anka fuq il-Malta Television Service. U hawnhekk allura kellek programmi tal-isport, programmi għat-tfal u anka id-drama. U allura naħseb li dawn l-iżviluppi fil-qasam ta' television, mod partikolari fis-snin 50 u hekk kif bdejna deħlin fis-snin 70, naħseb li kienu relevanti ferm li wieħed illi jgħix f'Malta u forsi jippreferi li jisma' l-affarijiet bil-Malti, anka għax kien hemm bosta minna l-Maltin dak iż-żmien illi forsi konna nifhmu inqas bl-Ingliż jew bit-Taljan, allura li inti tara l-oġġett bil-Malti hija dejjem xi ħaġa ħjar. Ma tajjeb ngħidu illi kien hemm għad kbir ta' programmi illi kienu wkoll bl-Ingliż. Il-films kienu bl-Ingliż, id-dokumentarji kienu bl-Ingliż u ħafna programmi oħra kienu jkunu wkoll bl-Ingliż. L-akbar bidla illi nistgħu ngħidu li seħħet fl-istorja tat-television f'Malta, b'mod partikolari għal dak li huwa l-użu tal-ilsin Malti, seħħet fl-1975. Meta il-ħaddiema li kienu impjegati mal-kumpanija tat-television ta' dak iż-żmien illi kienet anke mħaddma mir-Rediffusion ħadu l-istazzjon f'idejhom u ir-Rediffusion spiċċa milli jopera f'Malta. Dan kien it-twaqqif ta' dak li sar magħruf bħala Xandir Malta. Din il-kumpanija parastatali kif kienu jsejħula komplit topera għal madwar 17-il sena oħra u f'dak iż-żmien interessanti wkoll illi minflok il-Malta Television Service issa kellna lil-Television Malta illi kien operat minn Xandir Malta. Anka fl-isem nifsu allura għandna hawnhekk l-użu tal-Malti. U aktar ma beda jgħaddi żmien naturalment anka aktar bdew jiżdiedu il-programmi bil-Malti. Bidla importanti oħra naraw li seħ fi snin design u hawnhekk il-bidla hija fuq żewġ aspetti. L-aspetti li inti għandek imbagħad fil-bidla snin design għad ta' stazzjonijiet ta' television oħra illi jibdew jimmultiplikaw f'Malta, imma anke il-fatt li Xandir Malta ma baqax jeżisti b'dak l-isem u minfloku twafqet dik li hija l-kumpanija li nafu llum illi hija il-Public Broadcasting Services, il-PBS. U hawnhekk allura għandek mill-ġdid l-użu ta' isem mhux bil-Malti għall Kumpanija Nazzjonali tal-Television f'Malta. Imma l-interessanti huwa li fl-istess żmien jibdew jiżdiedu, ġifieri fis-snin design jibdew jiżdiedu b'mod sostanzjali in-numru ta' programmi bil-Malti. U hawnhekk allura naħseb illi inħolqot anke opportunità biex jitħaddem aktar il-Malti fil-mezzi tax-xandir u b'mod partikolari it-television illi fl-istess żmien ukoll kienu qegħdin jiżdiedu wkoll il-kwantità ta' stazzjonijiet tar-radju.
Hawnhekk tajjeb ngħidu li fil-fema tiegħi tal-anqas, però naf li hemm diversi li jaqblu miegħi, illi sfortunatament ma' din il-multiplikazzjoni ta' stazzjonijiet li ġara huwa illi l-mod kif jitħaddem il-Malti fuq il-mezzi ta' xandir ma baqax wieħed illi jżomm livell fejn fih il-kelma biex ma ngħidx kważi kull kelma hija magħżula bir-reqqa. Imma anke kif ġara f'pajjiżi oħra, mhux biss f'Malta, il-kliem li ordinarjament jintuża min-nies mhux fuq il-mezzi ta' xandir imma fil-ħajja ta' kuljum, beda issa anke jintuża minn dawk illi kienu qegħdin ixandru fuq l-istazzjonijiet tat-television. U allura ħafna drabi illi jiġri huwa li m'għandekx aktar dik il-kelma magħżula propju għax-xandir biex inti għandek xandir illi fih qiegħed tippreżenta anke l-aħjar użu ta' l-ilsien, mhux qed ngħidu hawnhekk illi l-ilsien ikun użat b'mod poetiku jew nkella b'mod akademiku, imma li jitħaddem biex jintuża kliem illi ma nħolqux neoloġiżmi, ġifieri kliem ġdid bla bżonn illi jekk għandna kelma li hija użata aħjar mhux nużaw oħra illi allura ħanisselfu kelma minn lingwa oħra jekk hija l-Ingliż jew it-Taljan, meta forsi diġà għandna anke kelma oħra li nużaw illi xi drabi anke tkun diġà daħlet anke minn lingwi oħra fil-Malti, imma l-opportunità biex it-television jintuża biex il-Malti jitħaddem aħjar, wisq nibża illi tlifniha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.